Is-Sinodu tal-Isfijiet ħareġ id-dokument finali tiegħu li fih isemmi darbtejn l-ambjent diġitali. Fl-ewwel parti tiegħu fejn jiddeskrivi l-ambjent li fih qed jgħixu iż-żgħażagħ tal-lum, is-sitwazzjoni li fiha jinsabu, u fit-tielet parti tiegħu l-aħħar parti fejn jagħti suġġerimenti lill-Knisja dwar il-ħidma tagħha favur iż-żgħażagħ. Fl-ewwel parti tiegħu allura appuntu jiddeskrivi l-ambjent diġitali bħala ambjent u mhux bħala mezz, mhux bi strument li l-Knisja tuża biex tasal għand iż-żgħażagħ, imma ambjent li fih qegħdin jgħixu iż-żgħażagħ, sitwazzjoni li ddawwarhom kollha kemm hi u li qed taffettwa l-mod kif jaħsbu, kif jirrelataw ma' xulxin u anke mal-Knisja. Tħares lejn dan l-ambjent u l-Knisja tara fih opportunitajiet u anke sfidi. Opportunitajiet għaliex permezz tas-social media u pjattaformi diġitali oħra, l-utenti b'mod partikolari iż-żgħażagħ jistgħu jibnu relazzjonijiet bejniethom, jistgħu jsemmew leħinhom, anke jekk xi drabi dan mhux possibbli b'modi oħrajn u allura anke jġibu bidla fis-soċjetà ta' madwarhom. Imma wkoll hija sfida, hemm perikli għaliex il-mod kif il-pjattaformi diġitali jibnu ir-relazzjonijiet tal-utenti tagħhom huwa affettwat minn ċertu kontrolli. Allura ħafna drabi insibu ruħna nirrelataw fuq il-pjattaformi soċjali ma' nies li diġà jaħsbuha bħalna. Huwa faċli għalhekk li pereżempju nibilgħu anke fake news jew affarijiet oħra li jikkonfermaw l-idejat tagħna u dan huwa periklu għaż-żgħażagħ u għal kulħadd. Fit-tielet parti imbagħad tad-dokument, il-parti fejn l-isqfijiet jagħtu suġġerimenti lill-Knisja dwar kif għandha taħdem maż-żgħażagħ biex tgħinhom anke jsibu l-vokazzjoni tagħhom, jiddixxernu s-sejħa tagħhom fil-Knisja, hija tagħti suġġeriment waqt li tħares lill-ambjent diġitali. Is-suġġeriment huwa dak li l-Knisja tgħix f'dan l-ambjent u allura mill-ġdid mhux biss tuża imma tmur f'din is-sitwazzjoni ġdida, tokkupa flimkien man-nies l-oħra maż-żgħażagħ b'mod partikolari dan l-ambjent biex tkun tista' tiltaqa' mal-bniedem li jinsab hemm. U allura trid titgħallem ukoll tuża l-lingwaġġ ta' dan l-ambjent. Il-Knisja s'issa iffukat l-isforz tagħha fix-xandir tal-kelma u allura qed tuża ħafna il-kliem, il-qari tal-iskrittura, xi ħaġa li fil-lingwaġġ tal-ambjent diġitali ma tantx hija importanti. Insibu li huwa aktar importanti l-użu tal-istampa, tal-immaġni. U allura hija bżonjuża il-ħidma tal-Knisja biex titraduċi il-messaġġ tagħha f'immaġni. Interessanti li d-dokument isemmi kif iż-żgħażagħ stess, mod partikolari dawk li pparteċipaw b'xi mod waqt is-Sinodu, offrew l-għajnuna tagħhom huma li jafu aktar minn kulħadd dan il-lingwaġġ tal-immaġni, offrew l-għajnuna tagħhom lill-Knisja biex titraduċi l-messaġġ tagħha, l-valuri tal-Vanġelu permezz tal-immaġni. Ovvjament meta il-Knisja tħares lejn dan l-ambjent diġitali hija taċċetta sfida li hija aċċettat matul is-sekli bħala missjonarja li tmur f'pajjiż ġdid, f'lingwa ġdida u tinkultura hemmhekk il-messaġġ tal-Vanġelu. Illum din l-isfida hija wkoll tal-Knisja meta tħares lejn dan il-post ġdid, dan l-ambjent il-ġdid, l-ambjent diġitali.